Wara l-appell qawwi li sar mill-influencer Malti Daniel Umana, l-awtoritajiet tas-saħħa xorta ma jridux jagħmlu eċċezzjoni dwar il-kwarantina. Daniel, missieru u oħtu Rachel iridu bil-fors jagħmlu l-kwarantina fi quarantine hotel wara li jaslu lura f'pajjiżna minn Niġerja l-ġimgħa d-dieħla. U minkejja li Rachel hija tifla b'Down syndrome huma xorta ntalbu jagħmlu ġimagħtej kwarantina f'waħda mill-lukandi f'pajjiżna li qed tintuża l-kwarantina avolja għandhom residenza privata. Daniel Umana saħaq li l-familja tiegħu talbet eżenzjoni minħabba l-fatt li oħtu hija tifla b'Down syndrome dbati minn tantrums meta tkun fi kmamar li mhux familjari magħhom. Mela, aħna l-appell tagħna beda meta jien sirt naf li Nigeria hija fid-dark red zone. U li biex tidħol lura Malta avolja jiena Maltese citizen. Nafu li rridu nibatu authorization biex l-ewwel tuna authorization biex nidħlu lura. Once I got that, battulhom ukoll email jekk mhux possibbli li nagħmlu l-kwarantina id-dar. Għax oħti mitwa tantrums u hija tifla b'diżabilità. Iżda t-talba ġenwina ta' din il-familja sissa ma ġietx milquha, deċiżjoni li żidet ir-rabja u d-dispjaċir kemm għal din il-familja u anke għal diversi persuni oħra li qed jisqu li din mhux deċiżjoni ġusta. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jgħid li dak li qed jiġri mhux raġonevoli u jeħtieġ aktar sensittività. U baqgħet tgħid li no exceptions can be made. U mbagħad il-bieraħ filgħodu jew il-bieraħ lura faqqad tal-futbol fimt u fejn rajt li taw exemption mhux talli ma jagħmlux kwarantina fil-hotel ġej minn Russja li dark red zone, però laqqas biss jagħmlu kwarantina. Mbagħad hemmhekk kien fqajt. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Ryan Kallus it-tnejn filgħodu tkellem magħhom Rachel kien min tal-ewwel li tefa' dawl fuq dan il-każ. Jiena kelmet il-mammi ta' Rachel nitlobkom bil-qalb kollha. Nitlobkom għax jiena biss naf it-tifla tiegħi minn xi żbati. Jekk jogħġobkom, meta tkun f'dik il-kamra li intom tridu tpoġġuha. Dik se jaqblu ċertu tantrums illi ma ibsa biex insolvu ilha, ibsa biex nikkontrollawha. Nitlobkom dik it-tifla mdorrija ġodar fejn kullimkien huwa tagħha, id-dor law id-dor lin. Jekk jogħġobkom, il-kwarantina sa tagħmilha 100% ċertament u tistgħu tiġu tiċċekkjaw kemm jogħġobkom. It-tifla se tkun hawn. Ma din hija m'ebda skuża. Se tkun hawn ma nitlobkom tu għall-ispazju, mhux ġo dik il-kamra, imma ġo d-dar tagħha. Dan tal-familja Umana mhuwiex każ iżolat. Persuna oħra li tkellmet ma' Net News sqarret li tgħix flimkien ma' binha ta' 10 snin u għandha diversi spejjeż tant li mhux jirnexxielha tlaħħaq mal-ħajja ta' kuljum. Aħseb u wara kemm tista' tħallas l-ispejjeż tal-kwarantina. And honestly, I'm not gonna pay because I don't have from where to pay. Apparti minn hekk qaltilna li l-fatt li jinsabu maqfula f'kamra mhux qed jgħinhom psikoloġikament, tant li t-tifel għandu bżonn l-għajnuna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech min-naħa tiegħu saħaq li l-miżuri li jittieħdu għandhom dejjem ikunu proporzjonati u insista li fil-waqt li huwa tajjeb li dawk il-persuni li jitlu f'pajjiżna minn pajjiżi meqjusa bħala dark red zones għandhom iwettqu perjodu ta' kwarantina. Mhux raġonevoli li persuni li għandhom residenza alternattiva ikollhom jagħmlu kwarantina f'lukandi bi ħlas.